Il-każ imur lura l-25 Ottubru tal-2009 f'Paċeville. Akkużati hemm 3 uffiċjali tal-Pulizija: Ramon Mifsud Grek ta' 41 sena minn Birkirkara, Jean Paul Vella ta' 24 sena minn San Ġiljan u Brian Tonna ta' 31 sena mill-Ħamrun. Huma akkużati li flimkien ma' Jonathan Micallef, bouncer ta' 29 sena minn Birkirkara, ħebbew għal student Franċiż Jean-Olivier Messrin li żammewh kontra l-volontà tiegħu u li kkawżaw ħsara fil-Kamra tal-Ġuvni. It-tlet pulizija kienu wkoll akkużati li wettqu reat waqt il-qadi ta' dmirijietom, meta suppost dawn jipprevjenu reati simili. Minħabba żball fil-ħin ta' meta seħħ il-każ aktar kmieni din is-sena, l-akkużi fil-konfront tal-pulizija u l-bouncer kienu waqgħu. It-tnejn filgħodu iżda 3 uffiċjali tal-pulizija u l-bouncer reġgħu tressqu l-qorti. Darba akkużati li wettqu r-reati fit-3 ta' filgħodu u mhux fil-11 ta' bil-lejl kif intqal oriġinarjament. It-tnejn filgħodu huma ma kinux akkużati li weġġgħu lill-istudent Franċiż. Il-prosekuzzjoni qed tgħid li l-bidla fil-ħin jagħmel dan il-każ differenti. Madankollu id-difiża fis-sottomissjonijiet tagħha qed titlob li l-akkużi jaqgħu għaliex dawn huma l-istess akkużi li l-pulizija u l-bouncer tressqu fuqhom aktar kmieni u l-inħelsu minnhom. Individwu ma jistax jitressaq l-qorti aktar minn darba fuq l-istess akkużi. Il-qorti mistiegħed tiddeċiedi fuq is-sottomissjonijiet tad-difiża f'Novembru li ġej.